Ta' tifla ta' 3 snin li tbati mill-epilepsija titkellem ma' news dwar l-inkwiet tagħha wara li l-mediċina għal binta spiċċat out of stock. Jien għandi tifla tiegħi għandha 3 snin, tbati bl-aċċessjoni u passoltu mort għand tispiżjara tal-għażla tiegħek. U mort biex nixbaw il-pimli u qalu li out of stock. L-om tgħid li ma qalulix meta dawn il-pilloli se jkunu disponibbli u meta provat mur Mater Dei biex jekk hemm bżonn saħansitra tixtrihom qalula li ma kienx hemm minnhom. Qalu li bħalissa din out of stock u ma jnattilhom meta se jiġu biex inkun nafu qalu li ma jafux. Għattilhom minn fejn nista' mmur u tatni karta. Mort minn Mater Dei qed forsi nista' nixtrihom u qalu li ma tistax tixtrihom għax dawn m'hawnx minnhom. Binta ma tistax tgħaddi mingħajr dawn il-pilloli u għalhekk il-biża' tal-omm hija li tagħtiha xi aċċessjoni. Jiena nkwetata lek mingħajr ma xina din intihom kull 12 sija u jiena l-inkwettajt nibża li ti aċċessjoni. L-om tirrakkonta kif l-età ta' binta tkompli żżid il-periklu jekk tagħti aċċessjoni, tant li sakemm kienet stabilita l-kundizzjoni tagħha kienet tlibbisha anke helmet protettiv. Tifla ta' 3 snin din tifla tiegħi ma nistax noqgħod ngħidilha isma' illum uqgħod li hawn għax tista' tik aċċessjoni. Din għamil żmien sakemm indunaw x'inhi eżatt il-mediċina li taqbel għaliha, kont illibis anke helmet imħabba s-saħħa tagħha. L-om tesprimi l-inkwiet serju tagħha għal din is-sitwazzjoni fejn saħqet li ma tistax tifhem kif jista' jkun hemm nuqqas ta' mediċini ta' dan it-tip fl-ispiżerijiet tal-Gvern li huma essenzjali u li lanqas jekk tkun trid ma tista' tixtrihom. Mill-mument ta' diffiċli ħafna jiena għax imkissru ħabba fiha. Din ma nistax noqgħod ma ntix il-mediċina, il-professur kien qal li sittihom la bil-ħin. Għalhekk ma tihom dak il-ħin jista' jsir aċċessjoni.